Tminaqdiet volontarji sieħdu bejnietom 80,000 euro biex iwettqu proġetti innovattivi kontra l-vjolenza domestika. Il-proġetti magħżula jindirizzaw firxa wiesa ta' temi marbuta mal-vjolenza domestika, inkluż dik diġitali, flimkien mal-abuż emozjonali u sesswali u inizjattivi mirati biex joffru aktar appoġġ lil vittmi. Fosthom hemm ukoll użu ta' mezzi kreattivi bħat teatru biex jitwassal messaġġ b'saħħtu kontra kull forma ta' vjolenza. Kull għaqda se tirċievi massimu ta' 10,000 euro biex timplementa l-proġett tagħha, b'enfasi fuq kampanji edukattivi u attivitajiet li jqajmu għarfien fil-komunità. Produċu dan il-forum teater mhux ħajkun wieħed imma ħajkunu diversi li ħajkunu qegħdin mxerdin ma' Malta u Għawdex fejn hemmhekk nistgħu flimkien man-nies flimkien ma' kumpanija anke teatrali professjonali immissu ma' temi ta' abbuż, temi li għandhom x'jaqsmu mal-empowerment of women. Dan il-finanzjament jingħata permezz tal-programm Together We Empower, immexxi mill-Kummissjoni dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Il-Kummissarju Samantha Gazan spjegat li l-għanewlini huwa li jissaħħu r-riżorsi u tiġi mħeġġa aktar kollaborazzjoni bejn l-istituzzjonijiet u l-għaqdiet volontarji.